Stephen Mangione, ir-raġel ta' 55 sena li tlieta flaxija miet fid-Dipartiment tal-Emerġenza, dejjem kien akkumpanjat minn xi ħadd. Żvelaw dan sorsi qrib l-investigazzjoni ma' TVM News li qalu wkoll li mindu Mangione irreġistra l-isptar dak li jissejjaħ triaġ u li jiddetermina kemm hu serju l-każ. Issa kemm raw it-tobba fl-emerġenza għaddew 20 minuta. Dan f'ġurnata sewda tlieta bi 3 fatalitajiet f'inċidenti ta' traffiku fi spazju ta' 13-il siegħa. Is-sebt filgħodu diversi xhieda refsu l-adba tal-Assa ta' Taslima biex jixdu fl-inkjesta maġisterjali dwar dan il-każ, inkluż l-eks mara ta' Mangione u qrabatu. F'aktar żviluppi dwar il-mewt ta' Mangione, is-sibt, sorsi qalulna li filmati minn kameras tas-sigurtà fl-inħawi taċ-ċentru tas-saħħa tal-Florjana juru li Mangione ma saqx lejn l-isptar kif kien qed jiġi allegat, iżda jirriżulta li huwa tieħed l-isptar minn persuna oħra li kien jafa. Dakinhar li miet, Mangione kien ilu minn filgħodu mhux f'siktu. L-awtopsja konkludiet li huwa miet bi problemi li kellu f'qalbu. Miċ-ċertifikat tal-mewt tiegħu fil-fatt joħroġ li l-vittma kellu marda f'qalbu u kien ibati minn pressjoni għolja. Dan jidher li affettwalu n-naħa tax-xelluk ta' qalbu. Intant, irrappurtat ukoll it-taqsima tas-cybercrime tal-Pulizija qed tinvestiga messaġġ li kien fost l-ewwel kitbiet online li kixfu dettalji dwar il-mewt ta' Mangione fuq Facebook u li mhux esklus li nkiteb minn profil fals. L-inkjesta dwar dan il-każ qed titmexxa mill-Maġistrat Joe Mifsud. Stephen Mangione ngħata l-aħħar tislima s-sibt fil-Knisja tal-Karnu tal-Belt fejn attendew qraba u ħbieb fosthom għatta membri u eks membri tal-Korp tal-Pulizija.